результат عليه قوة دان فوتي فافو 724 فوتي كونترا 16 وثلاث استنسيونيات بك السلوز غريك هو الدبوتات مشي تلا فريت تلا البرلمنت تلا بارتي لامورستا Louis Grech inħatar deputat mexxej ġdid Laburista l-affarijiet tal-Parlament bl-appoġġ ta' 97.4% tad-delegati tal-Partit Laburista. B'kollox kien hemm 789 delegat eliġibbli. Il-voti mitfuqa kienu jammontaw għal 749. 36 delegat infurmaw lill-Partit Laburista li ma setgħux jattendu għall-votazzjoni minħabba li kienu morda jew msifrin waqt li 6 voti kienu invalidi. Il-votazzjoni għall-ħatra ta' deputat mexxej Laburista ġdid għall-affarijiet tal-Parlament bdiet ftit wara l-11 tal-ħamis filgħodu. Fost l-ewwel li tefgħu il-vot tagħhom kien hemm il-mexxej Laburista Joseph Muscat, id-deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela u l-kandidat innifsu għall-kariga Louis Grech. F'Malta l-votazzjoni ġiet fit-tmiema fis-seba' ta' flaxija waqt li f'Għawdex għalqet fil-ħamsa. Wara li sar magħruf ir-riżultat numru ta' deputati u delegati Laburisti inġabru fil-fwajjer taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jawguraw lil Louis Grech għall-ħatra tiegħu. Louis Grech twilet il-Ħamrun f'Marzu tal-1947 huwa missier ta' 3 tfal. Beda l-karriera tiegħu mal-Air Malta sa mitwaqqif tagħha fl-1973. Fejn fost l-oħrajn serva fil-karigi ta' General Manager, Managing Director u Kap Eżekuttiv. Grech kien ukoll Direttur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, il-Bank of Valletta, il-Middle Sea Insurance u l-Malt International Airport. Ilu Ewroparlamentari Laburista sa mill-2004, fejn huwa kien ukoll Chairman tal-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Monetari tal-Parlament Ewropew. Fl-2007 kien ivvutat ukoll bħala l-aħjar Ewroparlamentari Malti.